L-iskema ta' għajnuna ta' ikel offruta mill-Unjoni Ewropea hija skema li ddaħlet fl-2005 u li biex persuni jibbenefikaw minnha irid isirilhom l-ewwel means testing. Preżentament f'Malta 24,000 persuna kellhom jirrikorru għal din l-għajnuna ta' ikel u f'Għawdex hemm l-2500 persuna oħra. Father Xavier Grima, l-operatur tal-Millennium Foundation li f'pajjiżna tuħ ħsieb din l-iskema, qal il-One News li l-aktar li tfittxu din it-tip ta' għajnuna huma persuni li tirabbu familja, single mothers u pensjonanti. Mill-istudju li għandna bħalissa hija li l-età bejn persuna bejn il-35 sena sa 50 sena meta l-familja persuni tirabbu l-familja hemm qiegħda trend qed tikber ukoll. Għandna persuni wkoll xi 35%, 45% huma single mothers. Għandna anzjani li huma għandhom il-paga il-pensjoni tagħhom daqsxejn baxxa. Għandna wkoll realtà ta' persuni unemployment li ma jaħdmux. Jispjega li tul is-snin minn kemm ilu jitqassam dan l-ikel b'xejn f'pajjiżna, żdiedu n-nies li jibbenefikaw minnu u anki il-lokalitajiet minn fejn ġejjin dawn in-nies. Ma għandna diversi persuni wkoll li għaddejjem f'sitwazzjoni fejn qed isibu din l-iskema bħala bieb biex ifittxu l-għajnuna. Ħafna drabi persuni għandhom bżonn għajnuna ma jiġix ħabtulek il-bieb, titenduna inti bijhom. Din is-sena l-Unjoni Ewropea għaddiet lil Malta valur ta' aktar minn 700,000 euro ta' prodotti ta' ikel. Ikel li sakemm jitqassam kollu qiegħed jinżamm maħżun f'binja fil-beriks tal-Forzi Armati f'Ħalluqa.